il-ħolma għall-inkomemorazzjoni 100 sena festa Kristu Re ġewwa Raħal Ġdid. 100 sena ilu ħolma bdiet titwielet. Ħolma li ġiet imnisla fil-qlub ta' dawk li jemmnu li Kristu Re għandu jkollu l-festa tiegħu stess, ġurnata dedikata lis-Sultan tal-Qalb ta' Ġesu. Kien propju il-11 ta' Diċembru tal-1925 meta l-Papa Piju XI l-enċiklika tiegħu Quas Primas waqqaf il-festa ta' Kristu Re. Dik id-deċiżjoni kienet xrar ta' dawn li bdiet tinfirex mad-dinja kollha u bada miċ waslet ukoll f'pajjiżna. Fil-31 ta' Ottubru tal-1926 Malta ċċelebrata l-ewwel darba il-festa ta' Kristu Re. Fost il-kuruni tal-wart f'riġlejn il-monument ta' Xortino fil-Furjana, waħda kienet tiddi b'mod speċjali, dik tas-Soċjetà De Paul, il-kuruna Pawlista. Minn dak il-jum, l-istorja Pawlista bdiet tinħadem passjoni, fidi u dedikazzjoni. Il-ħolma tal-Pawlisti. Misrietna dejjem kellhom ix-xewqa li t-tempju tagħhom ikun iddedikat lil Kristu Re. Iżda kellna nistennew sa l-1945 sabiex l-awtoritajiet ekleżjastiċi laqgħu it-talba tal-Pawlisti u t-titular tagħhom sar Kristu Re. Il-festa bdiet issir fit-tieni ħadd ta' Ottubru u konna u għadna l-unika parroċċa b'dan it-titular f'pajjiżna. Għal ħafna snin Raħal Ġdid ma kellux vara titolari, il-proċessjoni kienet issir biss bis-sagrament u statwa żgħira ta' Kristu Re saċerdot maħduma minn Toni Farrugia li kienet tintuża biss fil-Marċ tal-ġimgħa. Għal aktar minn 50 sena il-festa Pawlista baqgħet issir mingħajr vara titolari. Imma il-fidi ma tmutx. Is-Soċjetà De Paul dejjem fuq id-dimnet kompli trawwem l-ispirtu tal-festa bl-armar, il-marċi u l-banet tagħha li daqqew għall-glorja ta' Kristu Re. Irridu vara, hekk bdiet il-karba fis-snin design. Kien żmien ta' ħolma ġdida ta' tama li ssir realtà. Kien fl-1993 meta s-Soċjetà De Paul iddedikat il-banda tagħha lil Kristu Re. Inbidel l-isem uffiċjali u saret arma ġdida. Arma li ġor fiha żewġ emblemi, dik tal-Gran Mastru De Paul u ta' Kristu Re. Sa fl-aħħar, fil-21 ta' Lulju tal-1993 l-Arċisqof Giuseppe Merċiqa ħareġ digriet storiku. Raħal Ġdid kellu jkollu vara titolari. L-aħbar ġabet ferħ kbir, ma sfortunatament il-ħolma baqgħet ma saħħitx. Minn dakinhar għaddew 5 snin u l-vara kienet għadha biss fuq il-karta. Żgħażagħ b'ħolma f'qalbhom. Fl-1997 il-Kummissjoni Żgħażagħ De Paul ħadet il-pass li ħadd ma kellu l-kuraġġ jieħu. Rridu jagħmlu xi ħaġa u b'determinazzjoni kbira minn fuq din il-mejda qalu jekk ħadd ma jrid jagħmilha mela nagħmluha aħna. F'April dik is-sena nibtet il-proposta li din il-Kummissjoni tagħmel vara ta' Kristu Re bħala rigal għall festi ċentinarji tas-soċjetà is-sena ta' wara. L-inkarigu ngħata lil Kavallier Alfred Camilleri Cauchi, artist magħruf għall-ħila u d-devozzjoni tiegħu. Camilleri Cauchi ħeġġiġhom biex jagħmlu din il-vara tal-injam u mhux tal-kartapesta biex tkun denja tidħol fil-Knisja. Kienet se tkun l-ewwel statwa tal-injam tiegħu f'Malta. Il-ħolma issir realtà. Il-proġett mexxa taħt it-tmexxija ta' Martin Grima f'isem il-Kummissjoni Żgħażagħ De Paul. Ix-xogħol beda u kull meta l-artist kien jaħdem fuq it-sokk tal-injam kien diġà beda jara x-xbija ta' Kristu jerġa' minnu. Kristu Re kien lest, rem li bes bil-glorja kif jixraq lir-Re tar-Rejiet. U hekk nhar is-Sibt 25 ta' Lulju tal-1998 il-ħolma tal-Pawlisti saret realtà. Il-vara ta' Kristu Re waslet fostna u ma setax jonqos li l-Pawlisti jagħmluha festa kbira. Il-vara ġiet diskritta bħala livell ta' titular. Dak il-jum kien bidu ta' kapitlu ġdid. Dak kien il-jum ta' twelid ta' ħolma ġdida. Ħolma li għal ħafna kienet impossibbli. Il-parroċċa iċċaqalqet. L-awtoritajiet ekleżjastiċi imqanqlin mill-ħidma u l-entużjażmu tal-Pawlisti b'mod speċjali iż-żgħażagħ tagħna ikkommissjonaw vara oħra f'Bolzano fuq abbozz ta' Gianni Bonnici. Din waslet fl-1999. Statwa moderna u differenti mill-istil tradizzjonali. Statwa li għalkemm fija valur artistiku differenti, fik li xejn irrappreżentati x-xewqa dejjiema tal-Pawlisti. Minnaħa l-oħra, l-opra ta' Camilleri Cauchi, proprjetà tas-Soċjetà De Paul, baqgħet għal ħafna snin tgħix fil-qlub tal-Pawlisti bħala it-titular li mhux it-titular.
Għal dan il-għan diversi drabi s-soċjetà offrit l-istatwa lil parroċċa mingħajr ebda interess sabiex issir it-titular tal-parroċċa kemm qabel ma nħadmet l-istatwa ta' Bonnici kif ukoll wara din l-offerta madankollu dejjem ġiet irrifjutata. Fis-sena 2000 beda proċess ieħor. Il-vara tas-soċjetà De Paul dik tiġi ndurata u mżejna minn Horace Farrugia ġewwa il-bottegin tiegħu fl-Imdina. Filwaqt li Anthony Bonnici ġie kummissjonat jaħdem ix-xettru, is-sandli, iċ-ċinturin, il-labra u s-salib tal-kuruna fil-fulugranu. Ġewwa jdejh il-lemenija Camilleri Cauchi ħallab tifkira il-bakketta tas-surmas tal-banda Cristo Re. L-istess bakketta li bija ħoss ta' ferħu qima mexxa l-banda waqt innu l-kbir fġieħ Cristo Re meta l-vara waslet lura fostna. Ġest żgħir imma mimli b'tifsira. L-arti saret tifkira ta' għaqda u mħabba bejn statwa li tfisser il-fidi tagħna u l-banda bi kburija li ma bħala iġġor ismu bġieħ u devozzjoni. Nhar is-Sibt, 19 ta' Lulju 2003, il-vara reġgħet lura lejn il-Gazin De Paul fost il-ferħ, ċelebrazzjonijiet u emozzjonijiet kbar. Issa kapolavur perfett, xhieda tal-arti u tal-fidi, xhieda ta' mħabbitna. Iktar minn qatt qabel, vara titolari. Donazzjoni mill-qalb. Is-soċjetà De Paul qatt ma raqdet fuq il-ħolm tagħha u kien għalhekk li fl-24 ta' Ġunju tal-2012 waqt seduta ġenerali straordinarja propju minn hawnhekk, is-soċjetà De Paul ħasbet biex tapprova riżoluzzjoni storika. Issa l-membri kienu lesti li l-vara ta' Camilleri Cauchi, proprjetà tas-soċjetà De Paul, tingħata lil parroċċa bħala rigal sabiex tieħu post it-titular ta' Bolzano u tmur f'posta fejn vera kien jixirqilha. Għax għalihom il-vara ma kienx proprjetà, iżda kienet rigal ta' mħabba lejn Cristo Re u lejn ir-raħal tagħhom u l-poplu Pawlist kollu. Dan sar ukoll fuq talba ta' kumitat ta' azzjoni iffurmat mill-laqdiet prinċipali tar-raħal. Min qalbna għal Pawlisti. Wara snin ta' stennija u taqtih il-qalb bħal donnu ġara miraklu ċkejken ġewwa l-parroċċa tagħna. Fl-2014 ġie maħtur il-kappillan il-ġdid, il-wisq maħbub Don Marc-André Camilleri. Il-kappillan il-ġdid ra oltre żbuħija artistika tal-vara tas-soċjetà De Paul u ra fiha wkoll mezz ta' għaqda. Wara diskussjoni twal fuq ix-xewqa ta' Monsignur Arċisqof Charles Cicluna ġie deċiż li l-vara ta' Camilleri Cauchi issir sa fl-aħħar il-vara titolari uffiċjali ta' raħal ġdid. Fi 17 ta' April tal-2016 f'ċerimonja solenni fil-Bażilika ġie ffirmat il-ftehim storiku. Il-ferħ kien kbir. Il-Pawlisti, il-parroċċa u laqdiet flimkien f'mument ta' għaqda u rikonċiljazzjoni. Il-jum ta' 22 ta' Mejju 2016 kien jum ta' ferħ kbir hekk kif il-vara ta' Cristo Re ħarġet għall-aħħar darba mill-każin sabiex terġa' tmur għand Camilleri Cauchi għal restawr qabel tieħu posta bħala it-titular. Ma nistgħux ngħidu li ma ħassejniex xi ftit il-vara hekk marbuta ma' qalbna, vara li narawha kuljum fuq in-naħa tal-lemin tal-entrata hekk kif tidħol ġewwa l-każin għal 18-il sena sħaħ, issa ma konniex se narawha iżjed hemm. Iżda żgur xejn ma kien jirbaħ dik li xi darba kienet biss il-ħolma tal-Pawlisti kollha issa issir realtà. Ftit wara 12 ta' Lulju 2016 l-Arċisqof Cicluna approva uffiċjalment id-donazzjoni tal-vara lill-parroċċa ta' Cristo Re. Dwit ma' kull imkien il-frażi li għadha sal-lum tħallilna d-dmuħ f'għajnejna minn qalbna għal Pawlisti. It-tlestija tal-ħolma. Fl-24 ta' Lulju 2016, jum li għal ħafna ifisser ħafna. Il-jum li sa fl-aħħar wasal. Il-jum li ġiet iċċelebrata ċerimonja storika, il-wasla u dħul tal-vara titolari fil-Bażilika ta' Cristo Re. Il-vara, akkumpanjata mill-banda Cristo Re, daħlet ġol Bażilika fost il-ferħ u l-emozzjoni tal-fidili. F'dak il-moment, il-ħolma ta' ġenerazzjoni sħaħ saret ħajja. Dan kollu ma kienx biżżejjed. Is-soċjetà De Paul offrit ukoll is-salib prezzjuż xogħol ta' Anthony Bonnici kif ukoll il-fondi kollha miġbura sa dakinhar sabiex issir il-kuruna li llum se npoġġu fuq ras il-vara tagħna. Disinn tal-istess artist tal-vara, il-Kavallier Alfred Camilleri Cauchi. L-inkurunazzjoni tal-fidi. U issa fit-23 ta' Novembru 2025, mit-sen eżatti mit-twaqqif tal-festa ta' Cristo Re, l-istess Arċisqof li ħalla l-firma tiegħu fuq id-digrit li bih ingħatat is-seta li din il-vara bi storja tant kbira issir it-titular ta' raħalna se jpoġġi wkoll il-kuruna tant mixtieqa fuq din il-vara.
Koruna minsusa mar-relikwa tal-koruna tax-xewk ta' Sidna Ġesu Kristu ġewwa l-Katedral ta' Notre Dame f'Pariġi, imqiegħda fuq il-qabar tal-Apostol Missierna San Pawl f'Ruma. Koruna imbirka bil-Papa Ljun 14 fil-Vatikan, simbolu ta' fidi, arti u għaqda. Koruna li tfakkarna li din l-istatwa mhijiex biss xogħol ta' artist, imma xhieda ta' ġenerazzjonijiet ta' Pawlisti li emnu, ħadmu u ma ċedewx. U sabiex ħadd qatt ma jinsa, minn idea żgħira f'qalb tħabbat kollha nirien ta' ftit żgħażagħ fl-1997 twildet Vara li llum saret simbolu ta' identità u ta' mħabba eterna lejn Kristu Re. Twilet titular li llum qegħdin inkoronaw. Vara mbirka tal-festa tagħna daħlet f'qalbna kemm ilek magħna. Ġbija mwielda fis-soċjetà de Paul, sirt l-għaxqa tagħna l-koll. O Kristu, Re ta' Slater, barkietek iħarsuna, għalik hawn imħabbitna mill-qalb f'din il-kuruna. Tal-festa tagħna, tal-ġoq
Thank you.